Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistidna jesprimu l-ħsib personali b'mod liberu u responsabli fuq suġġetti varji. Mux neċessarjament kun qbil ma l-opinjoniet tal-mistednin. Għalek nistidnu l, l udjenza sabiex tevalwa l-argument miġġub u b-bda mod ma jisir attak personali fil-kommenti. Ija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabilta u b'rispetzħieħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. podcast. <laughs> Ja, nibda billi nirringrazzja l sponsor tagħna, il tashmun Caterers, il-302 Motors li sibuhom Victory Street għal Ormi, issibuhom diversi karozzi tal aħħar u GT tal-Ostja, vera sabiħ. l Floor and Wall Solutions, tistaw fuq Facebook u tikkuntatjaw il vajlo u kissemmu li li jirranġalkom u għal. U il-patrickprince.com fej sibuhom diversi accessori, għal printers, diversi printers u filaments u kif ukoll merchandise bħal brieret, keychains u affarijiet oħra. Grazzi David, għal ġajna għal darbu l-lum. Kif inti? Nsellim lek, sajan. Nkomplu fej għafna l-axar darba. L-evoluzjoni, dej. Ija, l-axar darba konna nitkelmu jekk tiftakar konna ħanibdew ibdew nitkelmu fuq l-evoluzjoni tal-bniedem. Tiftakar kont għetlek li l-evoluzzjoni ta' n kien hemm ħaġa rari. Ok, fil-fat, ġrat darba min irid jista' jmur anki ċekja fuq il-YouTube anke fuq il-Google hemm dak li jgħidulu l-Burgess Shale fej isu kien sar esperiment isa natura in natura mlet esperimentu bdiet em produċi ħafna ħafna nemali verament strambi u jekk tmorru naqra u daw tajjeb li li tara ritratti tagħhom. Għax minnom daw l-annimali mbagħad, bażikament, trabbew l-annimali ħafna insetti u ħafna moluski tal-baħar hemm li nafu bihom illum. Alright, em per eżempju l-brimp, il-wermza u l-ħniex, daw l-annimali kollha. Minn dakina, u diġra d-darba biss, ġviri, metan ħarsu lej l-istoria ta' dinja u għedna kem il-darba kemm kienet twila l-istoria ta' dinja

<laughs> u rridu niftemu, rridu niftakru l-iżvilupp tal-bniedem huwa huwa ġi ħafna. Alright, u importanti li meta nħarsu lejn l-evoluzzjoni, man nqisux l-evoluzzjoni bħala speċi ta, ta' sellun li isom l-annimali qed jillidjaw għal bniedem. Mm -hmm. Isu l-bniedem huwa l-iktar l-iktar ħolqien avvanzat tal evoluzzjoni le, kull-annimal, kull-annimal li għaw fil-dinja u għal-iktar avvanzat għall-ambjent fejjex, jakin naraw xark, xark, għaw dolfin, ma xark iktar, terġa, xark iktar ilu, xark ilu, xark huwa prattikament living fossil, iġveri ilu ilu jesisti, u rajċi 350 miljon sena fuq uċi dinja għalix, għalix tantuwa, tantuwa adattat tantu għaddattat għall-ambjent tijaw li baqa jiex. da. Kienem għannim għalli uħrek, per eżempju, l-Skorpjun. Orajt, l per esempio, fizz minn ċena ġojeku, orajt, kienem għanki Skorpjuni fjom zewx metru u nofs. Maċkienem miktar uħsijġ, no? Eħe, u kienem fil-bahar u koll daw, il scorpioni kien jiexu si Scorpions fil-fat kienu. Kien jiexu fil-bahar, kienu ferroċi ħafna, kienu kienu jiklu l fil-fat. pero pero l-lum l li għanna, l-lum għandhom pratikament l-istess xejp li għandhom daw si Scorpions li u koll um, zvilupaw xie 350 miljon sanilu. il-kokkudrill l-istess. Għaw ħafna għaw ħafna annimali li tantu huma adattati għall-ambjent tagħhom li ħafna biex imutu daw fil-fatt il-kukkudrilli nafu li baqgħu li jgħexu li jgħexu fil-waqt li id dinosawri mietu. L-istess għal fkieren per eżempju, il-fkieren baqgħu ħajjin. L-iktar li nara stramp jien il-lobster. Il-lobster, il-lobster. Il-lobster għandu s-sistema li jisteri l Il-lobster, fil-fat, il-lobsters l-ewel antenati taħħum deru f'dal Burgess Shale li għetlek fil-Cambrian. Li għek muru tara, tara li jgħem ħafna annimali li għandhom fattizzi tal-lobster. Fil-fat, għalek minnem il-familji ewlenin tal annimali fuq id-dinja ħarġu minnem mek. issa kif ovjament zviluppa l-bniedem li ġara huwa li aktar man All right? Um, ma beda jizviluppa. All right? Em, um, aktar ma għal-nimali, per eżempju, u rridu l nis piegaw ċertu għaffarijiet li huma ma zbaljati, law nis il-bnedmin ma ġewx miċċadini. E nibdew minn emmek. min Il-bnedmin ġew minn dak li għidu l ancestor. Iġviri kienem, kienem animal, zviluppa xie 27 miljon senajlu, all Li kien jiġbaħ, fil-fat tu kien jiġbaħ xadina, kien upright ape, xadina li timxi fuq sajta wara, all right? U di kien għettejx fis siġar all right? l-evoluzzjoni taħħab diet fil-fat taħt id-dunna sawri, ok? Kien għettejx fis siġar Ovvjament, id-dinja għaddit minn ħafna ċikli differenti ta', ta klima, il-sġar mietu, dan l-annemal, all right, em, il kellu jinżel minn fuq is-siġar biex jisib l-ikel. Ovvjament, f'daqqa waħda sab ruħu fis-siġra inti qiegħed f'post difensiv fuq veru. Em tinsiġ dak iż-żmien għal kemm kien hemm annimali dak iż-żmien, kienu orsijiet kbar, sejber tigers, tigri enormi, il kbar, gbar, klip gbar. All right, zmin il mammali li. Għalix wara li id-dinosauri, all right, meta wara li id-dinosauri bil-waqa tal-ġebla, bil-spazju, bil-asteroid, ok, l ġara kien, ħafna mill-ekosistemi, ħafna mill-ambjent zvojta mill-annimali. Allora, l-annimali il-ġodda, b'dew jisibu ħafna fejjem irħu, Ma nafx ikreċ, dak li kienu sabu xifdalit ta' tirek, su kien għadu ħamim dawar armijaw. Eħ, kien hemm koll, iva. Dak kif jistaj dak dak iva koll. Iva, għax jiddependi kif jieġi ħafna drabi, dak ikun għabbat fil-ħama. Ej, orrajt, imma għastja għara għadda zmi. <t> Il-ġilda <Outside> tiġi, tiġi tend isa, tiġi palma, palma, palma jġrila. Bif ċerki, u eħe. Eħe, palma jġrilu, manke palma jġrilu, il-leder, għaw xejdu lu għaw, il-ġilda. Il-ġilda ta' zraben, tibbis. Isu tanning process. All right? Pero, pero, ifemni. Xorta d-DNA mitlufikun. D-DNA mitlufikun. All right? Il-dinosauri l-omwis li ġew extinct biex nġibu d-dranosauri l-ura rridu namlu dak li għidu Reverse engineering. Eh, reverse engineering. Rridu, per eżempju, nitwikjaw id-DNA, per eżempju, ta' t-tġieġa. Immagina, t tġieġa rajt t-twikjaw il dna biex t-wqqala l-ġwinax, l-rix. ġwienax t-wqqala rix t-ġiqisa, mux isa. Iza gremxu la t mod li gremxu t li nistaw nġibu għom l-għura. Għet fem il- Għaram stramba u kol bejt dinosawri u lasafara safar Le, l ma si, lex, lasafara u ma dissendenti diretti tal dinosauri eh? Telfu ħafna mill- għadam Adam, s-sakrifika u ħafna da u l-għura. Użgur, għax bil-fors. Għax Adam kun ħafif. Rrit kun ħafif, pero li ħadu mid dinosauri u kol u li Zamma u id-demmom sħun. Għax mm -hmm. kien importanti għalla safar u kolli kollom demmom sħun, specialment meta u ma fit floli fej kun għam il-kesħa. il-ġurnata nafu li ħafna li numru sew ta' dinosawri kellom demmom sħun. U rajt, mux demmom kisax, li. U li berriċu Eħ, u ħafna mħeħaw. U kienu berriċu koll meta zmin id dinosauri meta zmin id dinosauri tal-u, u di ek taħdem, l-evoluzjoni ek taħdem, f'daqqa wahda id-dinja spiċċat erija mill-annimali, l-annimali, ftit xeli, għallora sviluppa annimali ġodda, biex jihdu post. Id-dinosauri għalli, xax kienem surplus tal-ikel. Għallora sviluppa dak li jidulu il-izmin tal-mammali. Fej kellek il-mammots all right? Fej il-mamots, fej kellek il-wulli rajnosoros, all right? Fej kellek tigri gbar. Taqbel il-ġiraf. Fej kellek, fej kienem manki mamma li enormi, per eżempju, għanni mal mamma pal-balokaterium, kien li ikbar mammalu l dan, dan kien fieħ xitlet darbid daqs l-jum fanta l-Afrika. U għanki il-ġajn slots. Eħ, u ġajn slots u li bicċet minnom kienu jiznu daqs jumfant kienu jiznu xie 4-5-100 nati, dik kienet il-megafona. Ora għarad, unbat imbidlet il-klima ta' d-dinja, waslu l-ice u għankiju -um ma' mietu daw, u fil-fatem jek il-bniedem jisoħas pinta, meta dal-antenat tal-bniedem li nizel mis-sġar. Issa t-inseġ -da, dan kien vulnerabli. Għax ma' kellux, ma' kienx fuq s-sġra, mistoħbida, Dak kellu jiġri mal-arti s-sipli kellemmek. Għattivem, għallu għasġara, wahda mill-izvluppi li l-izvluppa huwa li beda jimxi upright. Beda jimxi iktar dritt. Għax meta dritt u tista' ta' iktar fit-tul. Tista' ta' iktar fit-tul. Min barrek, min barrek, dan rabbaw kol, all rabbaw kol l-abilita' li iktar billi tal bat l-affarijiet. ħaġa importanti oħra kienet ukoll li dawn kienu jiexu paċċadini tal-lum kienu jiexu f-soċċetajiet. U dik importanti ħafna li n li n f'gruppi. f-gruppi. Law nis met inti teħx fil-grupp, em, em safety in numbers. Jek tkun ħafna u jattakkak xaħat tista d jien naf nejt għal-jom, nejt nejdu għahna ġej serpa għal-jom daw, all right, u minn fuq s-sġra daw, wabbulu xeba ġebel. All right? daw jikoperaw fl-imkien. U rajt, daw jikoperaw fl-imkien, u metten tkun soċiali, per eżempju, tittati s-signali sinjali l-ġurġin, par ma jamlu xadini, taħdem fl-imkien. Tibda trabbi iktar intelligenza. l forma ta' komunikazzjoni. l forma ta' Tibda trabbi iktar intelligenza. Ok? Fil-fat, l-ewel minnom daw ma kienux differenti ħafna, mis xadini Ok? Hemm il ħafna kienu ta' xadini kellhom magħhom naqri right, Alright? Għaliex tinsiex issa, la inti żviluppajt l-abilità li titkellem moħħok irid jikber ukoll. Għax moħħok irid ikun jista' jerfa' iktar il-vokabularju, is-sinjali All right? u koll, kellom ħafna t-insiġi mamma li u koll kienu jihdu xsib ħafna t-fall. U jidumu jihdu xsib t-fall. Allora, l-bond bej l-om l u t-fall kienet b-saxhita ħafna. Daw kollha koll la jenu bix l-antenati t-għana jisiru ktar soċjali. Jiexu ħajar f-gruppi. Għanna ideja ta' kem ħarġu brenċis minn. Għanna ideja, sgur. zgur. Issa, però li nafu huwa li mill-em mil, studji paleontologisti ta' Richard Leakey ġo l-Afrika, all right, em, dan sap numru sew, all right, sap numru sew ta antenati, Ok, ma kien xem um, ma kien da dal antenat wiħed, pero bat dal l-antenat wiħed bada jimbidel. Per-eżempju, meta dal l-antenat bada jitalem juza l-odda, um, all right, seta jie ħjar. Hmm. Aċb l-odda, per-eżempju, dana għam l-ewel, bada juza l-ewel ġebel, all right, pala, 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 pala arma l-ewwel ġebla pal arma all right, għamel l-ewwel l-ewwel ġebel jaqtaw, all right, allura issa bedej ikoll aħjar. Bedej aħjar għax bedej jaqbel l-annimali iktar għax kellu lodda minn barrek anki hu beda jmut inqas. Għax ta' jipproteġi Eżatt, għax l-irjus l-irjus tal-lanes, tal-lanet, aw tal-lanet. Tal-lanza, Ettefem, għall-lura bada jiex iktar. All right? Bada jiex iktar. U tinsix tinsiex lura li l-aspet soċiali li kollaboraw fl imkien dak kien importanti għafna. dak kien jiejnek anki. dak anki jek ġeja n-mal kbira lik. Li Għaxek għandek jenna faċar membri, kollab blanza. U kollet it dan, jekk gbir kem ikun kbir gbir, l ljum xortem ċan stotlu għaxat t-kollabora fl-imkien. Ma nax tal-li dak-izmin wara li għaxat l-annimali ma mux stupidi laqqas, imma tipo meta il-bnidem beda jgħamil l-armamenti tijaw, eħli, daħnaw. L-jum li b'daw jinduna u jisma jkamurun għattakaw il-dak jistaw mutu għallora jgħan għallu għom għal-jum. Eh, zgur, l annimali maħli pal matafinti finti pal kollok kelp jek inti tkun xuwiħet naqra zalva ċu kelp it Eh, mus ser ġejġi il-kelb, eh. eħ, l annimal li l-istess, f'dal l-istess mien, u kol probablement il-bnida ma' mal-ħbib mal l-klib. Għalix, għaxħal l-ewel darba, il bniedem beda probabli jisajjar. Sap il-nar, beda jisajjar li kell, il-riħab dit tġbet l-ewel klib, all right, probablement il bniedem all right, taħxie kell kelb u l-kelb sar sar miegħu. Eh, u l-kelb kien kien bżonnju għax l kelb ma ma nafu, jista' jkun ta' allarm u vera. Jista' jgħinek tikkaċċja, alright, għalhekk il-kelb baqa' l-iktar l-iktar ma' li huwa nistgħu ngħidu ħabib tal-bniedem, għax għax sar ħabib tiegħu zmin bikri ħafna qed nitkellmu mal-erbajn elf senilu ċi 70.000 sena rajt l-axar darba. Jow 70.000, jow għandu għun xie 70.000, għandek raġun. U rajt ġivri għar kemmu għadim. U rajt għar kemmu għadim għal-ħbiberija. Ok? Il-bnidem, pero, bada jizvil paf naffariet, iktar ma bada, iktar ma bada jikol per eżempju l-axamu jisajjar, iktar bada, ovvjament, joqtol il-mikrobi, bin-nar. Allura, allura, ħajtu bdit ħajtu dit titwal twal xenaqra, għax kienet juqtol il-mikroba, ma kienx xieqbdu daqshekk mart, meta qabel kien jiekol l-ħamnej, jidu il-parassiti u jibste jaqbduk ħafna mart. Ovvijament, beda beda anki bdew jikbru il-soċetajiet tijaw. Minn barrek, għanki, għanki, kien għanki, l għanki, li għanki, għanki, li għanki, għanki, twil mux u kol fieħxie ħam spiedi l-ħom u kien liktar wieħed li li kien kien jaf juża l għodda Pero, pero, il lumet nsibu insibu ħafna overlap. Per eżempju, nafu li fċertu zminijiet kienem xie sitta speċi differenti ta' bnedmin. Il-lum nstabu ħafna iktar speċi. Homo na ledi, homo all right? hemm ħafna differenti, għax minn pajjiżi differenti, probabbilment li ġara daw, daw ovvjament marru f'posti differenti, naf li l germania all right? Unfirxu, l-Europa nfirxu u trabbew hemmhekk. U baw jiexu hemmhekk. Biz biss il-ħajpu sabu tliet skazi differenti, ta' speċi differenti. Em l-għaw, u nafu li hemm miktar differenti għal nafu. Għalix palmet l ħar darba, l-evidenza fl-evoluzzjoni ma nġibu iġ mill fossili Fil-fat, ma tanċanna Adam tal-bnedmin. All right, piuttost naqra mill-Adam tal-bnedmin, għalek ma xi xibnidem ġdijt tkun isaħħa xaġa kbira, per eżempju l-axħar li sibna, konna sibna dawk il-hobbits, zar, ta' Flores. Floriensis. Eh, Florensis, il-Homo yeah. Florensis. Interessanti ħafna l-Homo Florensis, għax il homo Florensis kien fiħbis biss xitlet piedi. Orraj, Min barrek, interessanti ħafna li eb xitna xill elf senilu bis, u in-nies tal-post ta' Flores għandhom leġendi ستانيس سلافات زار لستس لستس بالمجرى با الامريكا ما نفشك رأيتيش سابوا فوق مونتانيا داو كلم اللجندي داو النيس أسرة، وصابو رفضالية تحهم وكل اما حرر اكبر من فلورينس <ممم>. شي بيدي عندكم يعني فيهم <مم>. يا بيتلي تاو يربى بيدي شهاجيك هتفهم ايش Em daw nqabdu fil-gżira u evolve għal għalem. U dik il-leġenda ta' dawk il-nis li kellom xarom maħmar u twal ħafna, um batsabu dawk l-elongated bl-elongated skal. Jena għalija dak xut minn tal bniedem fejn il moħħ ġi gbarum. Allora. Em ħafna of u li għadna ma sebniex, tinsiex mhix insibni biss. Għaliex għaliex il-ġenetika tal-bniedem tinsiex l-aħħar darba li aħna kapaċi llum kapaċi nibnu l-mapep tal-ġenetika tal-bniedem. right? Il-ġenetika tal-bniedem qed tgħidilna li fil-ġenetika tagħna minn barra li għanna ta' il kromagnon li huwa l-bniedem modern, għanna koċ minn nender tal-lokoll in-nender tal-men fina. u għanna għanna antenat misterjus li għat ma sibna fdalijiet tijaw. Astja. Mela, għanna antenat misterjus li għat ma sibna fdalijiet tijaw. All right? mill-ġenetika mil, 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 uh, stess tista tara, all right, kif imbniet il-ġenetika tal-bniedem. Ullu man kien ippin point jaw, kapaċi nippin point jaw, nippin point jaw. Mm -hmm. all right? Yeah, yeah. Min fejġew daw il-razzetz, U kif firxu. Dika stja vera fascinanti. Għalix, għalix, l-lum, da kollu bil-mapep tal-ġenetika. L-lum nafu kol anki ċertu fattizzi. Per eżempju, em dawk li l-om il t tit. Snin gbar. Ikunu dras gbar ħafna. Li daw ġejn minn Nendertal. Għax n nendertal kien jikoll iktar. Kellu l-ġos b'saxħetom iktar. U kien jikoll iktar. Em Nazz u ħaxix. Allora kellu l-molars, il-dras kienu ktar u gbar tijaw, u peris li l-bniedem, kellu xaqsam mal-neander tal-ħax il-neander tal-kim fizzmin il-kromagnon, bej 60 u 100.000 senilu, kienu jiexu fl-imkien, probabli kienem interbreeding, ġili kollok li kellum ġili kollok nis li kollom fattizzi taħħom. Fil-fat di ġrat anki interessanti kien anki għaw Malta. Għaw Malta kien unstabu, minn għalija kien nstabu għal ħasan. Denoz of il-mata, ta' kienu of għanz kien unstabu. Għal ħasan minn għalija unstabu? Nsejt fej. Kien unstabu, zewġ tawrodont tit. U xaħat għal li għaw Malta kien għaw n-Nijendertal. Għamman kien nsejt fej, sabu xipinki ta' Ta' d jew za' van, Ta' d Taqul, la... Aha. fuq dak, raj, ta' madonna. U għeja, li għamel xa' kitab xabba kodba u għamel dokumentari u koll. Ġveri xa' ktarx u miks u koll. Ta' d ma' nafiex jena, li naf zgur. Ta' kmilli, minnaħat għal-Izrael u għegġer. Ifimni, eħe, il tal-ifimni. tal spiegata li il-bniedem jista' jkollu dawk it-tawrodont teeth, jista' jkollu kollu mm. l-offshoots ta', ta snin li, kienu ta' tal. Min hemmhekk kienu all right? Issa -so ovvjament iktar man nibnu l-mapep, iktar ma siru nafu dwar dawn l-offshoots tal-bniedem. Alright? U iktar ma jkonna informazzjoni dwarhom eh? għax il-ħin kollu nsibu dwarhom -um, dawe, u l-ħin kollu nsibu. Insibu għadam ġodda, per eżempju, ma konniex nafu per eżempju, ma konni nafu l-homo habilis, per eżempju. All right? Em, li huwa kmini mux għazin. All right? Kien juħuħsib il-mejtin? Għassja. All right? Kien minna li jina l-nender tal-kromagnon. Kienu avvanzati bizzed biex jietuħsib il-mejtin taħħom. Em, issa morna l-ura, all right? Sa 100.000 sena. All right? fej sibn evidenza li l-homohabilis kienu kol jitfen. Kien jitfen, all right, il-mejtin tiegħu. Taħseb li kienu jgħar id forma ta' għalla jew xie ħagġa xie zempju li ċimpanzi jgħabdu jgħabdu siġraw jgħamlu xrajm bija jgħamlu għabil ġebel u għek u ma jitla fuq u ħatma jgħamissaw jgħadu mdawrim maħħa. Ifimni għet naraw tinsiex li ċimpanzi emmin jgħajt li daħlu daħlu fl-istat neolitiku ta' tal-soċieta taħħum. Iġvrijet naraw, qed naraw tinsix li da għandhom 97% tal-ġenetika tagħna. right? Ma ġejnix minnhom aħna. Aħna li ġara kien le li da l-antenat li tkellimt fuq u jena, minnu ħarġu il-ċimpanzis, il-bonobos, all right, il-gorilli, okay Il-pitikis naħseb. Il-pitikus ta' qabel kien, kien l-antenat tal-bidu. Aha. Dak kien tal-bidu. l tal U ħarġu kollha rangotani minnu. Orajt, right, dakuma liktar, liktar, liktar lejbs lix b’ħuna. Allura, mal-xismu mal, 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 97% tal-istess ġenetika. Orajt, li hija klaus ħafna. Biex tik eżempju, il-ġenetika ta', ta bej zimel u ħmar, orajt, right, hija hija xi 92%. ġenetika tagħna mal-ċimpanzija hija mal iktar mal ktar close. Meta ta' tibridja żieh melħuħ mar imma l-dak tagħhom. Jiġi sterajl. Sterile, eh. Efimni, e mm e ma nafux hemm ċans kbir li kieku jippruvaw jib se jagħmlu mhux etiku dal-esperiment li kieku jibridjaw tant għandna l-ġenetika viċin li probabbilment kienu nippruvaw nibridjaw bniedem ma' xadina l-offspring, l-babies, jiġu fertili. Fertili, jess. Da' skaw ma' viċin. Da' mjon kalla jistaj kunem palmeta jkollok il-pakka galli, per eżempju, jikta' Aleksandrin, u ringnek biex toħroċ Aleksandrin blu. Generalment, kull ma' jkunem, per eżempju, minn. jekk jekollem ħames bajdiet, jaff u għed biss ikun. Eżgur, eżdika, eżgur, eżdika għandek il probability tal-ġenetika. Eżat. 4-1, per eżempju. Eħe, skont li ma skont li ma l li maġini għal iktar komuni. <imit> l ma kulur, l maġin tal kulur għal iktar komuni. Issa, issa rridu nifmu kol. li għadna nsebu għom daw l-offshoots tal-bnidem, ġivadna għadna nsibu bnet minn ġodda. Jaf li dal l-antenat misterjus li sibna bisħiel tijaw fil-ġenetika, nafu nsibuħ ximkien. Nsibuħ ġveri l-adam tijaw ximkien. Għanna xieħiel fejn. Man nix sissa. Man nix, <m -nish> man -nish, man nafux. Pero, kifet aħna naħsbu li l-fossili u maċaħġa komuni ħafna fil fatt l-fossili u l-fossili tal-primati u, -u tal- tal-bnedmin primitivi u marari rari ħafna. U marari rari ħafna. Probabilment, għax ma kinaw. kienaw. Mxek. Eħ, minnom daw n-nis. Eħt vem, tinsiex li daw min il-silċ, kważi ġi ekstinkt il-bnedmin. 10.000 fruħ, ok. Mela, 10.000 fruħ fuq dinja ta' 100 ta' miljoni ta' kilometri kwadri, mu ma' xej. ħassib xassib vera ftit fossili. Għala xie kataklizmu kienu? Aha, il ċismu ovvjament, il bniedem irna xie li jiex, minħabba li il nar, ovvjament, bedej jikkaċja, bada jgħamil il-ħwejjeċ, għedvem juża l-ġilda tal-annimali, pala ħwejjeċ, imma forab li nar salvaħ, l-intelligenza tijaw salvatu, u possibilment nar. Imma ma tanċ kienaw minnom daw in-nies, u <mim> jaff min jaf kem ġew estinti. Tipi? Minnom? All right? Min barra li jaffarit komplikati minnħabba li huma tant viċin ta' xurxin. Iġveri, kienem ħafna inbreeding bejnietom. Daw? U dak jikomplika, jikomplika, l-mappa ġenetika? E t u right? Daw l-ħoban id il الدنiz, الدنiz ovjins. daw vera viċin l-bniedem. Il-Heidelbergis, daw, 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 viċin ħafna tal-bniedem. Daw l-off-shoots? Daw kistaj kummi kienu bħab l-imbrid, rajt l darba. L-kienu? Kienu prest li kienu jgħamlu ħafna imbrid, ġifjeri. Imbriding, oh, bladubju l-imbriding, ija ma tenziex, li għaktar mannimal ma jkollu ta' twila, għan asħaj kollu babies. Allura, allura da, Allur inti ħajdum biex il-baby jikber, biex un jkun ikun jkollu t-falu, e u li għa karakteristika tal-primati, ta' għana l-bledminu ta' xadini, e l-gorilli, daw kolla jidumu sena u nofsi u sentej biex ikollon baby. A mela, da daw jidumu. Alright? Għalix, il-kwistjoni, tinsiex, il-kwistjoni tal-social animals, li inti meta jkollok social animals, animali soċjali, il-parents iridu jgħalmu. Dak kollu li jafu. li tarbija U ma jkunu jafu ħafna, allora trid snin biex tgħalmu dan. Imma nafx hekk koċ rajt il-ktieb ta' Terence Mekkana uh, Stone, Stone Ape. Le ma rajtu xta. Fej dajt li peress li leħju kienu jġru għara l-annemali biex joqtlom jikkaċjaw u għek il-menjur taħħom kien jiproduġi dal mushrooms U dal mushrooms daw il-Magic Mushrooms, insomma tafxinu ma' Magic Mushrooms, sella sajb il-Mushrooms. كين يين البني دم بشي ماجنا ويعمل افاريه طهرا و خنسي على المخ باش يكون بل وصل باش بشي كلهم لارتي بشي الماجناتسيوني و دو لافاريه برو تنسيش لي المخ كان دايما تيكبر و مش مشاك من حبا للبني دم كان سوشيالي ريتيال لم الاتفال النولج عن نوليج يكبر بقى يكبر بقى يكبر بقى يكبر kif qed tgħid inti, il daw il-magic mushrooms u hekk probabbilment kienu għanki kawża li il bniedem beda jkollu, alright, beda jkollu daw li ngħidulhom episodji episodji ħallisunatorji. Fej probabbilment beda beda rabbi rabbi il-belief falla, il-belief flanġli u belief bid-demoni, immaġinanti kollok bad trip, u għed ħares minn mushroom u għed ħares il-barra mill-lar u ħlif dlam ma tarax u ħlif ħlif animali wers u minn tix min jaf x'tibda tibda timmaġina. Għed t-vem? U fl-istess jena għed t-kollog bad trip minn jaf tibda timmaġina. ċaħġi xieċċaħla. Mela, muxek. Muxek. All right, iġi bil-pobbil men daw fatturi biex il-bniedem. Orajt, biex il-bniedem jibda hemm jistimulaw l-immaġinazzjoni tiegħu. Però naħseb il-bniedem dak żmien kien vera b'saħħtu għax inti meta tara x-xadin iċ-ċimpanżi u l vera b'saħħithom, Ma nafx kif għanna 3% differenza. Għax pala ma' silmas u hekk. Ma dik 3 tagħmel ħafna ħafna. Hemm ħafna differenza. Jaħ titfa' xadina kontra bniedem, ċadina, zgur ħater. U l-lub, la għalek dik il-kwistjoni, al għalek dik il- dik ħmerija li nejdu li aħna l quċċata tal-evoluzzjoni, miex vera? Assolutament l vera, aħna l-iktar intelligenti jiva. Għax għanna l-ikbar moħ, right, imma li aħna l-qċata tal-evoluzzjoni, jisa l-evoluzzjoni, xi right? mm. xisellun li tritwassal l-bniedem, orajt, right? per eżempju, l-gorilli, għalfej l-gorilli, per eżempju, huma il-gurilli uman as per eżempju intelligenti mill-ċimpanzijs. Għax il-gurilli juqodu f'speċi ta' ġenna tal-art, il-gurilli jiklu ħaxix u l-frott, juqodu fil-rainforest, għandhom li kell kollu madwaru, u l-unik ħagġa l-irtijam il-gurilli jimattar id-deħ, u jqatta l frotta jgħu jikollu ħaxix, u da' seqda, da' laqas jahdem għalih li kell, dan, da' maħriċ jahdem lek, għalek il-gurilli gbar, għax id-dieta taħħumija għet enti ti kolħaxiex, għandek bżon stonku kbir biex jessajru. Għet, ne? Għera ċimpanżiz, leċ? ċimpanżiz, u ma... So. u ma... ma... Anke karnivors. Jek xadini jizzar. Ej, uj, uj, warajt l xadini jizzar, u ma... Jafu um, ikunu karnivors um, xafna. jħobbu l laħam jieklu l laħam all right, em... Um, Jeklu l-insetti, jeklu l-lasel, għandhom dieta li għafni ktar varjata. All right, u metten t-tkun, um, metten t-tkun t li metten t-tkun karnivor, il-karnivors pala regola u um maqtar intelligenti mill-herbivors. Immagin għandek jennaf zebra, jew jow jow bara. Di, podġe fejt podġe għatibda t Għax tiekol, l ma trid tagħmel xej biex tiekol. Imma maġin għandek preditur pa' l-iljun. Irrid joqgħod jiftiem ma' l l-oħra, ħafna drabi ma jirnexxilhom x jaqbdu. Qed Alright? Għaliex mela il-fatt li huma għandhom irridu jikkollabraw ma' xulxin tfisser, ċertu monta ta' intelligenza trid tippjana. Alright? U għalhekk il-carnivores ma' iktar intelligenti mill-herbivores. U xorta jġildu bejn U zgulli jġildu bejn jieta mastja. il zgulli jġildu bejn jieta L-annimali kollha għax tinsiex u għandek il għandek ukoll il-ġlit il sessuali. Fejn inti kollok il-kbir jiprofa, jibbuli għal kulħadd biex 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 Anke fil ìgurilli, gurilli għalek il-gorilli għato ħafna fuq il-silverback ikun il-gbir u ikun il-ħedda il-gbir. right? il-gorillu l-gbir. U u jikollu xaq samma nisa kolla. Ma' zempju fil-klib differenti fil-wolfs. Fil-wolfs djem' tkun jisa l-mara tkun. Imma xie li... matriark il-soċieta, <laughs> pal-mita l-jumfanti. Emċertu soċieta fej Fejn il-mara hija l-iktar importanti, għaliex għax il-mara hija iktar prezzjuża għax il-mara tagħmel il-baby. Allura inti trid tieħu ħsieb iktar il-mara. Ma xorta per eżempju l-wolfs il lidja l-mara tkun. Eh, ma l-wolfs mhux hekk biss jil-lidjaw, anki per eżempju x-xjuħ u żgħar, all right, jżommuhom fin-nofs. Qed Imma f'soċjetà matriarki, all right, għalihom in-nisa huma importanti ħafna. Minħabba li jiproduċu trabi. Per eżempju, jek tħares li għank li l-jumfanti, meta jkunem xie mara t-ila, jow mara li għanda l baby, da dejjem fin nofs joqot, mm -hmm. u, u bil-jumfanti bil, bil, bil madwaru, all right? Għalli right? right, u fil-fattu u għannim għalli ta' ċertu um, intelligenza u koll, għandhom ċerta so, so, u um, koll, ċerta aspet soċjali bejnietom. Right? l annimali li jkunu li kollom ċertu um, komunikazzjoni soċjali bejnietom, all right, um, ċertu għammon tal-intelligenza u tinsiex mbaħġ ġara għallu l-bniedem. Meta l-bniedem beda jikber iktar għajni l kromagnon men li huwa l-bniedem l-bniedem modern. All right, meta l-bniedem modern, all right, zviluppa, bada jġri. Li beda jġri u għalli peris li mbaħġ kellu beda jikoll iktar tajjeb, beda jiprotegġi ruħu għahjar għallu għabdaw n nemali. Etwem, b'de jiproduċi iktar tfal, jissa jekħat jiproduċi iktar tfal, trid iktar ikel. Mela triti t-t-prova t biex tara kif s-samil ikkel. Ġi jagħmel beda b'da jaqbad l-ħniezer slavaċ, o'rajt, u jirabbi jom, jalaqom. u b'diet il bidja u b'diet speċi l ewwel animal husbandry, jadduq jirabbu l-ewel jiddomasteka u l-annemali. U oh, vera taħseb, taħseb li b'ditt minn l-dam il-Middle East l agrikoltura jaw taħseb. Ekkem l-evidenza turina li mill il-Middle East, anke l-mod kif kien jiġi maqtuħ u harvested per eżempju l-qamħ u l-ufdaliet ta' qamħ. Għax inti taf li l-qamħ. O' rajt inti zgulli taf, l-qamħ għandek l-qamħ il qamħ li huwa dark li minnu tagħmel il-brown bread. U għandek il qamħ li huwa abjad li minnu tagħmel it-tqiq tal-ħobża l-bajt. Ma lill ma baqax brown bread għax l kuluru u Imma hemm li ġara kien li il-brown kien ġej mill-qoxra tal-wit. Allura il-bnedmin ukoll ridu isibu mezzu kol kif يسابراو الأشرات الويت مل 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 أمحطا جوا مل أمحطا جوا هتافين؟ إسا ولكن كانوا يتهنوح يعملوا باش يعملوا إيه هواك؟ وداك كلو كان إريت إر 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 هفنا هفنا كولابوراسيوني هلكلك الناس يعملوا هيك من كم و جيل الناس كم كانو بورتانتي الناس ها با kienu il-gatherers. Mentri il-raġel il-hunter, il-nisa kienu gatherers. Probablement, lawel, karrotti, l lawel patata, l lawel nuts, kollan nisa sabuħum. Astiħ. Zgura, xumma kienu il-gatherers, li fitxu. I-fimni, ejna id-do, et-jamlu, et-jamlu, em, għaw, xejdu l-għaw. Soppa. soppa il Stiju, stew. Eh, il Pa stuffat, eh, Għamlu eh, stuffat. Meta għandek stuffat, inti, dak iżminu, ismara di, għaw di, l isa, isa patata veru tajba, tfaxħa. Għaw l-gremxula, tfaxħa, mux laħam. Għetivem, da l-asfur, nitfu u tfaw. Mux l kollox kienu mur ġol, ġol pot. Għedwem? Għarbar trajelu. Għedwem, daw, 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 ma diġa, u ma diġa, u ma kienu jafu diġa li jistaw jiklu għom. Għax kifet, lek peres li nisa kienu, kienu għederers. All right? Kienu jafu, kellom il-knowledge ta' xkien ta' kellu le. Isma di għet s-sir anke minn xadini, ta'? Per eżempju, il-ċimpanzis, per eżempju, jġbru il-nemel blasel, all right? Permetz tal, permetz tal, tal, bħiċi tal-inja m Ora, u jgħal mu għall Per-eżempju, ħafna, ħafna gruppi ta' ċimpanżiz ma jibżawx men-nar. Aċ-draħ. Ej, Ora, iċ-firi, daw risqin, nanki ju ma stis risqin, u għal aħna ħna għax jatuna, jatuna Ta' kif konna aħna. er 50, ħamsin, s sittin ilu. Għaxħet jgħaddu mill-istess proċess. Immagġina, eżempju, kollok xie wihet għarangotango bħal-memdak, jemdu baj li jisuq il-karotza, ma xie krajt u x tabl dak jitfax fil-ġungla, ma naħsibx li jiex. Le, zgulli le, l-skills kolla, kolla t telefon da, dikja għu mill-problem li għandhom meta ta' jisibu għomu rridu ħafna drabi jerġaw għom skills ma jaqbdux jitfawhom blood dodge ġol wild. Għax ma jkollhomx l-skills speċjalment jekk ikunu żgħar. Għax ara kemm id-dum tal-lemmom mam, mom daw, tinsix ċimpanzi zaħir biex isir biex biex hemm biex isir naqa' matur, irrid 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 jgħaddu 15-il sena. Ha -ha. Daw jgħixu bejn 4 sena. Iġviri, xorta jridu jitalmu, kif kif jisservajv jaw. Tiskant ostja jisu b'nidem jiġu u koll. Le, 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 eħe, zguru, eħe, U dinija, l-għalek jena dajem l-lum min jajt. Min jajt l-evoluzjoni jatijarija, ma jafxu ni l-evoluzjoni jafat. Etna rawa s-seħ u d-dimn għajnejna naraw għasseħ, kem fannimali gbar? Pal per eżempju, em dir All right? Għan evidenza kem irridu. All right? Mill-leqreb, mil, mil, mil mil kuġini taħna. All right? Ixħadini. evidenza ġenetika. per eżempju, ċertu partijiet mill-ġenetika mil taħħom uħma li, li madom xjużaw. All right? Sparixi tilom, tel etlom Għax ma domx iżawom, għallora għandhom ċiġin z-nisa. E għarit, ja, dirraj fejn per eżempju il-klip moderni, eh, dawk li kollom il-long snout, un bat li kollok loħrajn li kunu bħal bulldog u dawk jisom tilfu dawk il-ġin tal wolf allora ma domx jisajħu wolf. għax għarit, atna, għarit, etnam Et namlu selective breeding. Um pers li et namlu l selective breeding. Um, et ħafna drabi kontra natura. Għax per eżempju, met inti kollok bulldog, jgħon nkella ta' finti klibżar. All right? Alright? Ka' għaddu mitċeknu. M'a ma. Tanti tċeknu li per eżempju ma jibdix jgħon nifsew. Ma nifsew, ma. Et All Alright? Jgħon kalla, jgħon nkella trabbieħ u inti għal ħafna zmin biex ikun aggressiv. Mela da, ħajib aggressiv għax inti rabbejtu għal-ek? M'kħabti għandu t-minta xil s-sjana għannu kelman samma kif nejdu l-uċu r-tajra għabja m'ħie għabbo l-jammadu x Imma li għetnejtu għalli li, li, li daqdin għaraw għaf il-selektiv breeding da selektiv breeding da da da' maħdix minn miljoni ta snin palma maħdiet il-natura daħdiet fit-t-mijiet ta s-snin u ġibna klip � u klip zar min min toj pudil sa, sa, Bernard għarax varjazzjoni. Hemma na, dak izmin naħseb kienu jgħamlu per eżempju smarrit masti għalek u għalek u għalek. Per eżempju, meta tara l-istoria tal-pitbull, pitbull kien jintuża fil-gwerra. Issa t Li daw, issa ħagħuħra ġdiħa ta' ġbek, daw għandhom l-istess ġenetika. Terġa? U manipolajni jgħu maħna. Mela, Aħna għazinna il-karatteristiċi. All U esagġurajni għom. Allora nara dak dak il-kelb ħelu. Għara kemmu ħelu dak il-kelb. All right? Em sufijek jissu softoj. All right? U sibna kelb jħol jissu softoj u kellom il-babies flimkien. Allora, allora, ħadna dawk il-karakteristiċi, għallura il-baby sti għaw daw kolla ġew jisom soft toys. Nasib jen liktar għannimal l-ħob u kel post, jamen, ma nafxie għandi għal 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 klip, għal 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 Mux għax maħobbom, xta' ta' t-semma' ta' t bil-Malti, mux s iktar wild u independenti mil-kelb, jien naħseb li parti minna jgħja li kem ilu bniedem il-kelb, Il-kelb tant li li kena ċertu influenzi fuqu. Għastja. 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 Għastja tara xin nis li kuna din fil-foresti u min minn Malta u tara kajoti jiġi tuħli kello jitla, ġveri dam dorri għanna. Xejdu l-għaw, il- interessanti u koll li l-evoluzzjoni għadda deja Per eżempju, ċertu partijiet minn ġisimna għetnet il-fuqom, għal per eżempju l-appendix għetvem ċertu ċertu um, organi li matanċ li matanċ għandom użu all right ovvjament matanċ nistaw um, um, imbasru l-evoluzzjoni tal-bniedem fil-futur xtriq minnħabba minħabba ha, li ma sa jiġri jennaf taf tġri kunaw gwerrad nukleari u d-dinja tuspicċa kolla radiazzjoni. Allora jkollok il-rata ta' mutations, il-rata ta' ta'ġdi koħrajja, il-tibdil fil-ġenetika, u għadak li meċi u għal-mutur tal-evoluzzjoni. l inti kollok li li kollom differenti. Issa dawk il karatteristiċi il bija taħħom u maħżiena. Imma ħafna drabi l-annimali li kolom karakteristiċi ħżiena jimutu. Mela dak musa se jaddu l-karatteristiċi l-żar tagħhom, u issa ġieli jkunu fortunati jkollhom karatteristika tajba. Qed hemm? U mbagħad jadduha l-żar tagħhom u dik il-karatteristika tgħinhom. Fejn raħsa jiribni ibnidem dej. Minqudi. Għaxi jisot jitlef il-body mess tiegħu. Pala l-masil messu hekk. Imma jid-dependi xe. ċeċin siru ktar, jid-dependi xeċin jid-dependi tal-Olimpics, kolla jikxur rekords daw. Imma jekk l-ura fi zmin. ma naċ fejq, rajta kolla kienu jġru daqsħu s-sejn bolti għu mux iktar. E ovjament, inti tiqed ximkien fejħin kolla ħajġru warajke l-jum, mux ovjela ħadġri iktar. E iktar illum il-bnedmin u kolla jħiexu all right djar o bizzat minn għannemali uħra mannix, sajħan, iġviri, iġviri,

boosting ta', sensi per eżempju tkun tista' tara em mhux id-dawl biss, per eżempju tara fl-infrared, tinsix diġà għandna nuċċalijiet li għamlu x'dan. Qed tifhem? l-mobile ukoll li nkollu magħħal magħha. Eżatt, eżempju pereżempju dik oħra, boosti l-intelligenza billi twaħħallu hard disks miħaw u għaffarit ekk, li jtjamlu għom, neuralink. Neuralink, eżat. Ta' ta' Li daw, tinsiġ daw jistaw kun għaffarit tajbina, jistaw kollok nis li għandhom ċertu dizabilita' jietu. U tejnom, t u tejnom jiexu jektar normali. Ma ma tarax eżempju, jekk b'nidem jieġi totalment, għajan iduħa, s-sabħal sajbor, naħseb li ma jkollux użu iktar għal riproduzzjoni, jista' jkun il-kuxjenza tal-bniedem tinqeleb fuq. Skont imma drive skont għax jaf jaf ikollok xogħol li jiġġodda li jrek li jużaw cyborgs. Allura per eżempju kollok nis biex niftemu cyborgs u ma nis li kollom li kollom hemm ħafna mill-faċilitajiet ta' ġisimhom mejuna biċċiet li jkunu artifiċjali per eżempju, fil kasta ta' soldati, per eżempju, u importanti li kollok soldati li kapaċi jġru, per eżempju, jew kapaċi jjerfaw tabijiet iktar, iktar tqal, jew kalla li jaraw dlam. et vem, Mux soldati biss jistaj jkollok kanka ħaddiema. Importanti għal, o ħaddiema, per eżempju, li ġol, li jħadmu fil-minjeri. Importanti li fil-dlam. Jow per eżempju li xommu, jkunu xommu iktar li kapaxi xommu ċertu, ċertu metalli u ċertu kimiċi. Et vem? Iġvri, da, da kollu mużu, kollu mużu differenti, jena ħosli il-bniedem, il-bniedem daw l-avvanzi, ħaj ikkun ikun aħjar. All right? Issa ovvjament, dejem fuq is-suq. Xirit is-suq. All right? Ħajkun <laughs> <laughs> right? <hye> hemm bżonn ta' daw in-nies biex jaħdmu jobs ġodda. All right? Imma fil-kasta kif lek ta' disabilitajiet u hekk. Ħarkemm se jgħin. Anki per eżempju, uh, fil-produzzjoni fil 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 uh, fil ta' organi per eżempju ġodda. Alright. <hye>, sens, David. Organi ġodda, per eżempju, nafem li inti tkun tista t-tratta l-bnedmin biex per eżempju jekku għandhom bżon organu u jihdu organu ta' xibnidem jihur dak l-organu ma' jieġiġ reġettat. E t-fimni? Għandek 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 transplant għandek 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 li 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 mart per eżempju tkabbarlo out tawwilo sistema immunitarja ra dok dawk in nanobots eh per is-nanobots per eżempju li li vera stramba ma xi l-khedd ma ma nifkem tkelmet manis li qom jewdhom bi-sistemati ta' uv u vera fucking strambalaja eh ma nanobots em l-onis fm ni em in nanobots etnikal mu fuq robots li kapaċi li kapaċi jimmanipulaw affarijiet vera żgħar. Per eżempju waħda mill-użu vera tajjeb tad nanobot li inti jkollok probes rajt tiblaħhom qed u huma peress li jkollhom ħafna sensor u hekk, huma jiċċekkjaw lek l-intern. Speċjalment jekk ikollok post fi għandek il-kanser imorru hemmhekk għana l analizzawh forsi ġibulek bitċa minn emmek u koll. Eh, mela. biex inti tkun tista tanna li zaħatara xandek, issa, istep li missu għalli forsi inti tkun tista u koll anki t-targit ja kankru, per me nanobot. Jekk inti għandek kimika li toqtol il-kankru, all right? del kimika tuħħala ma' nanobot, nanobot imuru, imur ħdej il-kankru u jinjetta dil-kimika fil-kankru ħalli toqtol il-kankru. Tkun lokal, mux maġistra. Anke fil-kustjoni ta' diġan għamlu xaffarit li per mhux mux nanobot, simma per eżempju, niftħu l-vini per eżempju, niftħu l-arterji. Permetz ta' tal l-metal Dġa għamlu għom dawe, e nħarsu l-bniedem, minn arma niftħuħ. Dġa għamlu għom daw, issa bil-probes zar inti t-kun t f-postijiet, fej diffiċ li per eżempju li t-għur r-tratti, jew t-tħol, e t-vem, daw il kas għal-medicina, għandhom użu vera, importanti. Imma batem użu jit-oħrajn, per eżempju, jekk għandek n li kapaxi natfu per eżempju, kapaċi natfu, jek kenti għandek ruqqa zejt, all right, ti programmum biex natfu zejt, allora right, kull nanobot li jizajra ħafna taqba drop ta' zejt, all right, u ximkien, all right, uh, u jarmu għaf barmi l taħarqu, jew tarmiħ, għattivem, għandek nanobot soħrajn li kunu kapaċi ġbru l-metall. Hemm ħafna użu li jistgħu jintużaw dawn. ovvjament, għadna muasannix saw. Muxekku. Ok, imma jilu jisir r-xerka fuqom daw in nanobots u ma mot jħor kif jista' anki intawlu anki l-kemnejxu per eżempju. Alright, iġviri, Iġveri, nara l-evoluzzjoni tal-bniedem, ma tanċ tibqa t-dependi fuq il-natura, imma ħassir t-dependi iktar fuqna. Alright, aħna ħa nbidlu u nirranġaw ġisem il-bniedem issa. Em, Ma naħseb eżempju jek konna xi tibdil fil-klima ta' jenna radiation mix affarijiet oħra naħseb li. Imma dak aktar geoengineering, aktar niprovaw n-inġinirjaw id-dinja stess. Per eżemp, jekk kint għandek zida uh, jekk intandek jek sħana, tiprova produċi sħab li rifletti ħafna l-infrared. Ma dak irid ikun hemm collective agreement mad-dinja kollha mhux. Ifhem ġi li għamlu għata meta kienna l-kwistjoni tal- meta kienna l-kwistjoni tal-ozon layer. il min ħadmu fl-imkien u l-ozon layer sal Iġbir bniedem ġieli jaħdem flimkien u jagħmel affarijiet tajbin. Issa nisperaw li jagħmel hawn kollu kwistjoni tal-klima, għax il-kwistjoni tal-klima hija waħda tal-biżaw. Da t taħna jafu jafu jijġu f'dinja, alright fej nofs il-pajiz li jizistu jikunu taħt l-ilma s sjuf kolla tant ikunu sħan li ma tkunx tista tuħrax barra tittuqod bil-fors ġewa taħt l-air condition jina aktar problema me taħi ħafna ke mħafna kesħa għaxi ke kollu xemx għat jem ċans xaħġa u l-problema taħ l-ilma tista ħafna għajżid biex t-solva, ta' b'at il-ramel li għan fil-dezertu, ta' mela għalla xismu għaw, ma kienu fil-tini gwerra dinija, l-istretta ġibiltà. Għalli t-istat għamil u għu, le le, le għanki per eżempju kifett intiju, ktar ma jkollok xemx, ktar jkollok elektriku. Imma li l-manużaw reverse osmosis palma diġannużawu? Il-kasħa l-problema, il fil-kasħa ma jgħibber xej. un xemx. Il-problema ma li jek isħana tibqa tikber. ikber Jek tibqa tikber ikber ħajġi dak li jgħidulu tipping point. Tipping point fis Li jasal zmin fejtant tant isħana tikber, all right, li bda jkollok per eżempju evaporazzjoni kbira tal-ilma, jizdit isħab, isħab jassorbi iktar sħana, un-bat jkollok dak li jgħidulu hemm ikollok dak li positive feedback. Iġifieri l-affarijiet jibdew iktar għallar all right? peress li inti s-sandek iktar sħab għax l-evaporazzjoni tal-ilma mazdijedet sħab ikompli jassorbi iktar sħana, sħana tkompli t-zdied, iżid l-evaporazzjoni, qed u sħana tkompli tkompli t-sħon. Tinsiex li fis-sistema solari għandna pjaneta Alright, il-pjaneta Venere mm -hmm. li ispiċċat taħt run runaway greenhouse effect. Il-pjaneta Venus darba kell ocean. Ġara xi ħaġa ma nafux x'inhi, probabbilment għax kienet naqriktar re replay ix-xemx, alright, ġara xi ħaġa, ok, right. okay. il-carbon dioxide hemm um, probabbilment kellha kellha il-ġebel il sedimentarju, السخانة جالت الكربون دايوكسيد يخرج كله من الجبل انتليت كله بالكربون دايوكسيد اللوم التمبراتورا للما كله وفابرا اللوم التمبراتورا هو 450 جراد سيلسيوس والاتموسفيرا هي احشن الدنيا في الفات ايسك انزلت مت متر تحت للما شي شي u il problemment bil-volkanizmu ġarek. U s-sħab huwa għamimli sulfuric acid. Għaxtu. Għaxtu tal-batterija, tal-karotza. Għastja. right? iġvri e jemmek, jekk jemmek tinżel jemmek minar, <laughs> minar. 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 <laughs> uh, minar. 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 vgat Minar. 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 Kienu batu xie xie probes u? Le, batu probes, zgur, batu l-Venera, l-Russi, u l-Amerikani batu l-Pioneer Venus u koll. Iġbie, u s-saħi batu zawx probes uħrajn. Pero, pero. Ma jibbatu xie fuq Ensera dus. Għem ċans fuq Ensera li jem ħajja. ħajja. U fuq Europa. Suppost ħajja batu u koll. Għaxe, etna bħal-metlek. Europa, sej, Ewropa da kif zbroħem telqet. Ejja, ma aħjar jibbatu id dawk il-postiet mill-li jtna nibatu nibbatu postijiet postiet Imma importanti li nkunu nafu għal fejn. Importanti u għal ġralek. Imma kemmil il-darba ħna nibatu? prob bġo l-istess post. ma sajan. Iktar importanti nkunu nafu ġġana venere biex n-għadu għattenti li ma jġriġ fid dinja Tinsiex, eh? All right, nafu li fil-dinja kienaw ħafna extinctions. Issa d-dajjien, mis-60 Extinction, u taf minnet jikkawza l-Extinction? il bniedem il bniedem All right, u ma nistax ikun n sejrin? Aħna t-naċċeleraw l-Extinction, mux għax-xorta inevitabli l-Extinction. Aħna s-fortunatament. Aħna t-naċċeleraw, għabis. Għanna u koll il-potenzjal li n-wakfu għek l-Extinction. N-wakfu għamman possibli n-wakfu għamman possibli għafna, għabda biex għandek ħafna mill-affariet li n-sosnu ruħna fuq jgħamlu ħafna carbon dioxide fl-atmosfera, jien L-annimali per eżempju. Jien idea tal-wave energy, ġifiri tuża il-kinetic energy mill-mewċ. Jien għalija il-problema hija il-politiċi ta' d-dinja. Dik minn. L-immu miex kapaxi jaraw ftit fil-futur, jġu fl-imkien u jgħadu deċizjonijiet sabiex, right, jisalvaw id-dinja. Bil-wave energy, pa' jkollok tipi ta' enerġija l-nistaw nużaw, per eżempju għalfej ma' nużaw xiektar solar energy. Ma' solar, biex taħlaq solar, solar enerġi, t-taħsen ħafna ktar nsejċejdu l biex kollok ktar materjal biex t-sorvi xismu. Iwa, trid solar panels. Eh, solar panels imma biex t-użaw il-materjal taħħu, ma' biex tamel il-materjal taħħu. Iwa, iwa, naf, imma. kif t bagi il-bagiet u mill-hemp, ħemp għallim matamiex xsara l-l-ambjent kazobaj. l All right? Daw proponietom, tajen. il ministru tal enerġija għal kelli meeting maħħum. Ma staw nif-sarmum. Ej, daw, daw, jajdu, jajdu, probablement, d-għana għaw. U għahna biex imdawrina għaw, Biex bil-bahar. Għat, istat għamlu floating fuq il-bahar. Ja, biex ekk għala. Pal-mamlu, pal-mamlu ċenizi, ju. U par ħafna dak oħra. Iġviri, em, min barra li xorta għadna mhux qed is-soqfa li għandna kollha. Eh, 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 din hija ta' kemm il-politiċi, all right, iridu jaraw il-bot mill-sempliċement il-vot u l-elezzjoni ta' ħames snin oħra u jippruvaw jaraw l-bwiet u jippruvaw iħarsu lejx ħajġri, eh, ħajġri na' t-tfal tagħhom u tagħna. Eh, Għaxum għala għala jiffangaw issa għum bada għala. Ejja madam, mus jaffet għalinna, għajaffet għad tfal tfalt għana. U koll. Għat minna ma jrit li tfal jieġu f'dinja mqeruda. Ma nax fejk, rajt. Norway, Norway, ma nax kema zjedu fil-foresta. Għamlu xie s sistema. Imma għamlu għal tal il-ħila nħawlu erba siġar manna. U għanki per eżempju l-Izrael, l-bej izrael u l-Lebanon. Et jamlu. U l-Indija, mux kolħat taħawel iħet. U ħahna xie. Şey. ħahna naqtaħu. Naqtaħu. Eħet, vej iktar manni xie. Mux kontra l-progress, taħ, kontra l-binja <laughs> u si o... Ma jen kontra l-bajes. Ja, kandek tibni bni fuq dak li jem diġa mibni, mux għetni ħadu iktar spazju, prezzju. Ma ħahna ġennat et namlu. Eħ, għawek. Eman, sona. summa Dave, ne, neringrazzjak. Thank you very much indeed. Għalli mis, maħna. Nirringrazzja l-sponsor stana, il Caterers, il Tri Automotors, il Floor and Wall Solutions u l-Patrick Prince. Grazzi tal-listi kjajtu ma' u għal darba